Zazuh ta' 17 sena minn ħal-Kirkop tilef ħajtu traġikament wara li kien involut f'inċident fuq il-post tax-xogħol. Kien ftit wara nofsinhar li l-pulizija kienet informata li kien hemm bżonn l-assistenza tagħha wara inċident fabbrika fiż-żona industrijali ta' ħal-Farrux limiti ta' ħalluqa. Mill-investigazzjonijiet li saru mill-pulizija tal-Qasa ta' ħalluqa irriżulta li l-ġuvni weġġa' waqt li kienet jaħdem fuq magna tal-injam. Iż-żagħżugħ itgħet l-isptar Mater Dei fejn sfortunatament kien iċ-ċertifikat mejjet. Diversi esperti nħatru biex jassistu f'inkjesta maġisterjali u l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin. Ħafna persuni nħassdu bl-aħbar, b'mod partikolari dawk li kienu jafu lill-Matthew Bartolo mill-qrib. Fuq Facebook kitbulu li kien tifel b'karattru tal-ġenn, ferriħi u ċajtir u bniedem b'qalb kbira. Matthew kien dilettant kbir tal-festa ta' San Giuseppe f'ħal-Kirkop kif jiġdu kummenti ta' sħabu u ritratti li kien jitfa' u stess. Kien anki dilettant tal-lob tan-nar, tant li wieħed minn sħabu fuq Facebook irrimarka kif kellu 700 sena biex jalaq 18, dan biex ikun jista' jġib il-liċenzja tan-nar u jkun jista' jaħdmu hu għal-festa li tant kienet għal-qalbu.